iddeċidejt li nieqaf nieħu kafè u ngħid kelmtejn ma' Dun Luke Seguna, ir-raj spiritwali ta' dan ir-raħal sa mill-2016. Father Luke ilek kappillan 5 snin huwa Kważi 5 snin. Villaġġ bħal Marsa Xlok li għandek komunità ta' nies li kulħadd jaf il-kulħadd. Naħseb jekk nistaqsi lilek fuq ix-Xlukkajri, tkun tista' tgħidli vera? Ħaġa llum il-ġurnata. M'hemmx għalfejn toqgħod tgħidli l-affarijiet li mhux suppost inkunu nafu. Il-karattru Xlukkajra. Il-karattru Xlukkajri. Karattru sabiħ. Hawnhekk jiena ma' kappellani oħra l-iktar ħaġa li niftaħar biha kemm għadhom in-nies familjari ħafna, inti semmejt jafu l-xulxin, iktar milli għax jafu l-xulxin għax dakka kulħadd ikun jaf xi ħaġa fuq xulxin, però xi ħaġa sabiħa ħafna hija biżgħu anke l-familji tagħna. Niftaħar ma' kappellani oħra li l-familji tagħna għadhom kbar bħala familji mhux biss. Il-maġġoranza llum il-ġurnata forsi jkollhom tifel jew tnejn l-aktar. Illum għandna anke familji żgħażagħ li jkollhom 2, 3, 4 tfal. U jiena tgħidx kemm nifraħ ħafna minnhom anzi dejjem jiena ninkihom biex nerġa' nagħmdilhom jew biex ninkoraġġjahom ukoll. Imma tgħidli biex iġorru familja ta' dak it-tejp illum il-ġurnata, però jien nammira kemm huma biżlin ukoll. Ġifieri ix-Xlukkajri kollha għandhom work ethic sabiħa ħafna u kollha jħobbu jaħdmu allura jafu li fil-qalba ta' dan kollu hemm din l-idea familjari illi huma meta ngħid familjari ġifieri mhux biss jafuha. Ġifieri huma jridu jaħdmu biex isostnu l-familja biex ikomplu il-familja tkompli tikber, ġifieri għatana daw il-valuri antiki ħanejtek li bqajna nużżhom sal-ġurnata tal-lum. Waħda mill-affarijiet sbieħ ħafna pereżempju, aħna iżu Marsa Xlok ħafna jiġu għax villaġġ turistiku jew inkella. Imma meta jitilqu turisti issa bieħu forsi bħalissa naqra inqas minħabba l-pandemija. Biss però is-soltu fis-sajf waħda mill-isbaħ affarijiet sa 7 matina ta' filgħodu ġifieri hawnhekk bit-tfal għadhom jilagħbu fil-pjazza jew inkella max-xatt. Dika waħda mill-affarijiet li aktar napprezza jien familji li għadhom jistgħu jgawdu il-villaġġ tagħhom ħanejtek. Ħafna, u għadek tħossa fil-fatt kif qed tajjeb inti, anke meta jitlaq it-turist, da ma jispiċċax villaġġ mejjed bħal forsi xi postijiet oħrajn, għaliex ir-ruħ tiegħu hija proprju Xlukkajri. Xlukkajri. Fi żmien kien hawn naħseb xi ħaġa li forsi Xlukkajri kienu proprju marbutin mal-post, ġifieri għandek inti l-ewwel żwieten li niżlu 200 sena ilu minn Miż-Żejtun għal Marsa Xlok, mbagħad allura dawk kienu l-ewwel settlers ta' Marsa Xlok, imma mbagħad għandek ukoll dawk li ġew joqogħdu Marsa Xlok, jiġifieri u jibqgħu joqogħdu għaw xi ħobbuh il-post għax sabiħ. Ħafna. Vantaġġ ieħor li ħanejtek jagħmel li xogħol iktar faċli hawnhekk l-istess anke l-iskola primarja pereżempju niftaħar biha għaliex skola tajba peress li jiġken u allura jistgħu jagħtu daqsxejn iktar individual attention anke lil ċertu tfal. Jekk ma narhomx l-iskola, jekk ma ninsertaħhomx l-iskola, nista' ninsertaħħom l-qudis nhar ta' ħadd, aħna jkollna fid-9:30 qudiesa apposta tfal. Ovvjament ma jiġux it-tfal biss joqogħdu mal-ġenituri llum iktar minn qatt qabel. Fuq medda ta' sena, x'inhu dak illi ikun qed iseħħ ġewwa Marsa Xlok? Ħafna nies minn barra, ovvjament Maltin u anke barranin, għalihom il-monti ta' Marsa Xlok il-ħadd. Ekku. Imma attivitajiet oħrajn li jkunu qegħdin jiġru, le? Affarijiet oħra jsiru forsi ġewwa. Waħda mill-iktar affarijiet li napprezza orrejt narawh mimli attività nhar ta' ħadd kif semmejt inti. Però il-ġranet l-oħra tal-ġurnata jibdew kmieni ħafna. Jiġifieri jiena bħalissa tajni ftit imma ġejna bdejna nippruvaw nagħmluha. Kien daħħala Father Eric Overend li nsellmulu wkoll illum ovvjament nsellmu l-memorja tiegħu u nitolbu għalih għaliex miet, però kien beda l-ewwel ġimgħa tax-xahar jagħmel qudies għall-pixkerija qabel tibda l-irkant tal-ħut jiġifieri fil-pixkerija stess u għadna sal-ġurnata tal-lum Father Mario qabli il-kaplan ta' qabli kien jagħmilha wkoll jiena provajt inżomma wkoll kemm jista' jkun. Ewwel ġimgħa tax-xahar immorru anke lok, jiġifieri aħna nitlaq minn hawn jiena għal-ħabta ta' tlieta biex fi 3:30 bdejna nqazzu ħalli fl-4 huma jistgħu jagħmlu wkoll jibda l-irkant tal-ħut. Jiġifieri doq il-qampjena u jibdew, jiġifieri qabel eżatt nagħmlu l-quddiesa. Jiġifieri inti jkollok Xlukkajri li tilqu minn hawn fis-satejta filgħodu, 7:30, jiġifieri is-sajjieda li jdaħħlu qabel ma jieħdu l-ħut diġà. Kważi isek qed tgħid dejjem hawn xi ħadd imqajjem ġew Marsa Xlok. Dejjem hawn xi ħadd imqajjem Marsa. Kulħadd tal-xogħlu u kulħadd jaf x'għandu jagħmel, kulħadd jafu sew, u mbagħad tieħu gost meta tara lill-kbar irawmu
l-żżar. Jiena għandu għet mill-labbatini darba ntajċ kemm gustajtu sena wara l-praċetti ġifieri għaddej f'Ottubru kien fuq fregatina żgħira jaqdef waħdu ġifieri u mbagħad imur jiġri lej il-pruwa hekk biex jara dal-baħar joffroq. Mbagħad idawwar waħdu il-fregatina żgħira kellu qoxra żgħira u jdawwara waħdu jerġa'. Għata għada fiħu, taf kemm apprezzajtu kontetlu. Qed napprezza jien ukoll qed tgħidili għax jiena waħda mill-affarijiet li vera ninsisti li għandna nagħmlu ma' tfal tagħna li nagħlmuhom il-kultura tagħna b'dan il-mod biex huma jsiru issir parti minnhom huma ma tistax tintilef u hawnhekk huwa rik ħafna, Marsa Xlokk huwa rik ħafna fil-kultura u f'dan. Kont se nsellem l-iktar ħaġa importanti x'għall-album ħafna Xlokk Kajrija din il-kultura li l-Madonna ta' Pompej. Min fejn ġejja? Ġejja mill-fatt li ħafna drabi s-sajjieda mod speċjali kien jiltaqgħu hemmhekk dik it-tinda oriġinarjament għalhekk saret qabel joħorġu għax-xogħol kienu jiltaqgħu hemmhekk u jgħidu r-Rużarju. Aħna provajna dit talba tar-Rużarju nkomplu nxerduha kemm jista' jkun. Fil-fatt anke meta nagħmlu dak it-berik tal-lampuki f'Awwissu qabel joħorġu għall-istaġun tal-lampuki. Imbirku jiena dejjem inqasmilhom kuruni għax l-idea hi li aħna nkomplu nxerdu din id-devozzjoni lejn it-talba tar-Rużarju. Ovvjament ispirati mill-Madonna ta' Pompej li hija l-Madonna tar-Rużarju ta' Pompej illi tagħtina l-ħarsien tagħha. Ġifieri hemm barra s-sajjieda naf jiena kemm iżommu fuq il-ħarsien Tomna Marija u jriduha. U din ma ngħidix jiġifieri ma jagħmlux naf li ma jagħmlux b'mod ta' superstizzjoni, naf jagħmluha għax qalbu marbuta mal-imħabba kbir li għandhom lejn Omna Marija li naf li tħarishom fuq il-baħar. If you're enjoying my local travels around Malta and Gozo, then make sure you like, share with all your friends and subscribe for more. The local traveller would like to thank Visit Malta, Dahlia Real Estate, Ministry for the Economy, Investment and Small Businesses, and Arts Council Malta.